Fil-ġranet li għaddew id-deputat Franco De Bono wissa li kienet jikkunsidra li jressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Joe Cassar wara żviluppi li seħħew fl-aħħar ġimgħat fil-qasam tas-saħħa. It-tlieta filgħodu De Bono ppubblika fuq il-blog tiegħu mozzjoni li qed titlob ir-riżenja tal-Ministru Cassar. Fil-mozzjoni tiegħu Franco De Bono jgħid li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi li ilu għaddih minn martirju għaliex huwa sempliċement ma mexxiex mad-direzzjoni tal-Wip Nazzjonalista meta l-Parlament għadda vot ta' sfiduċja fil-konfront tal-Ministru Carme Mifsud Bonnici. De Bono jirrimarka li llum jeżisti dwejjeq jekk mhux rabja kbira minn membri ewlenin tal-professjoni medika, inkluż mill-aktar konsulenti rispettati u ta' integrità, għat-tmexxija tal-Ministru Joe Cassar. Jeżistu wkoll dwejjeq u rabja kbira mill-pubbliku peress li l-problemi ta' nuqqas ta' spazju fl-isptar, il-problemi fl-emerġenza u dawk tal-waiting lists qed ikunu trattati b'pasta nemla. De Bono jsemmi kif ġew żvelati dettalji u fatti dwar proċeduri quddiem bord tal-għażla ta' konsulenti mediċi illi kien mittiefes bir-regolaritajiet serji, tant li r-riżultat spiċċa ġie annullat u kif teżisti emerġenza kbira fis-sitwazzjoni tal-ambulanzi kif irriżulta minn inċidenti li seħħ fil-Gudja fil-festa ta' Santa Marija. Fil-mozzjoni jisemma wkoll kif dawn l-aħħar ġranet saru rivelazzjoni allarmanti mill-professur Stephen Brincat illi rrefera għal intħil politiku serju fix-xogħol tal-konsulenti u li tkellem ukoll dwar noqqasijiet serji mid-Dipartiment tas-Saħħa inkluż fis-servizz tal-kimoterapija f'Għawdex. Franco De Bono jisħaq li dan kollu huwa frott ta' nuqqas ta' viżjoni u mhux politikament aċċettabbli u jżid li l-Parlament għandu mhux biss id-dritt iżda wkoll l-obbligu li jiskrutinja l-opera tal-Ministri, inkluż li jgħaddi vot ta' sfiduċja fil-konfront ta' Ministru jew tal-Gvern. Fil-mozzjoni tiegħu De Bono jiddikjara li kull Ministru għandu l-obbligu li jagħti rendikont ta' emilu quddiem il-Parlament u għandu jiffaċċja l-konsegwenzi ta' emilu u ma nistgħux nistennew li tintilef xi ħajja biex is-sitwazzjoni tkun ikkunsidrata bħala waħda allarmanti. Għaldaqstant tikkonkludi l-mozzjoni ta' Franco De Bono konsegwenza tad-dikjarazzjoni ripetuta tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi illi kulħadd għandu jiffaċċja l-konsegwenzi ta' emilu, il-Parlament għandu jaqbel illi m'għandux fiduċja fil-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar illi min-naħa tiegħu għandu għaldaqstant jirriżenja.